Is-sena li għaddiet pajjiżna ra tkabbir ekonomiku ta' 9.4%. Dan ħareġ waqt il-preżentazzjoni tar-rapport annwali tal-Bank Ċentrali ta' Malta li saret l-4 filgħodu. F'dan ir-rapport ħareġ kif pajjiżna għandu rata tkabbir ekonomiku ħafna iżjed mill-medja taż-żona tal-Ewro. Dan hekk kif ir-rata ta' Malta taqbes ir-rat taż-żona tal-Ewro biżjed minn 4%. Il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali, il-Professur Edward Cicluna, innota kif dan it-tkabbir seħħ minkejja li kaġun tal-pandemija kien hemm żmien meta ingħalqu l-ħwienet. Tkellem dwar kif dan it-tkabbir seta' iseħħ għax pajjiżna kellu programm ta' vaċċinazzjoni b'saħħtu. Dan kien importanti ħafna għall-ekonomija u għada għaddejja b'dak li ngħidulu momentum. Dan importanti li nżommuh għax huwa line ta' kull soluzzjoni tal-problemi. Aħna wkoll ix-xurtjati wkoll biex ngħidu hekk jekk tista' tgħid hekk għall-fatt illi m'għandniex relazzjonijiet ekonomiċi mill-qrib mar-Russja. Dak li huwa sors ta' enerġija u eċetera. Ma jfissirx li ma nintlaqtux mill-effett li jkun hemm globali. Jiġifieri nuqqas ta' amuħ jew inkella prezzijiet sew tal-enerġija. Fir-rapport, il-Bank Ċentrali innota li matul is-sena li qegħdin fiha bħalissa it-tkabbir ekonomiku se jkun ta' 6% waqt li s-sena d-dieħla u ta' wara se jkun hemm tkabbir ekonomiku ta' 5.3% u 3.8% rispettivament. Id-direttur tad-Diviżjoni Ekonomika tal-Bank Ċentrali ta' Malta, Dr. Aaron Grech, qal lil One News li minkejja l-rata ta' tkabbir ekonomiku mistennija tbatti xi ftit minħabba iċ-ċirkustanzi internazzjonali, dan it-tkabbir se jkun ferm ola kemm minn taż-żona tal-Ewro kif ukoll mill-medja storika ta' pajjiżna stess. Ir-raġuni għaliex l-ekonomija Maltija se tkompli tikber hija l-fatt li l-konsumatur Malti għadu ma għadux jonfoq daqskemm kien jonfoq qabel. Fl-istess ħin għataw ħafna tifdil li huwa ħafna aktar minn dak li kellna qabel bdiet il-pandemija u dan ifisser li għad fadal ħafna skop biex il-konsum jerġa' jogħla. Ir-rapport tal-Bank Ċentrali juri wkoll kif l-inflazzjoni li żdiedet daqqa is-sena li għaddiet għandha tonqos is-sena d-dieħla. Il-Bank Ċentrali innota kif it-tkabbir tal-ekonomija f'pajjiżna is-sena li għaddiet huwa ta' aktar minn punt perċentwali ogħla mit-tnaqqis li ġabet magħha il-pandemija fis-sena ta' qabel, jiġifieri l-2020. B'hekk il-Bank Ċentrali ikkonferma li s-sena li għaddiet l-ekonomija Maltija irkuprat mid-daqqa tal-pandemija u ħafna iżjed b'saħħitha mill-irkupru fiż-żona tal-Ewro. Ir-rapport jgħid li filwaqt li numru ta' setturi fosthom dak tat-turiżmu għadhom taħt il-livelli ta' qabel il-pandemija, hemm ħafna setturi oħrajn l-attività tagħhom hija ferm ogħla minn ta' qabel il-pandemija. Il-livell ta' investiment f'pajjiżna huwa ta' 10% aktar milli kien qabel il-pandemija. Dan ir-rapport tal-Bank Ċentrali jinnota wkoll kif is-saħħa tal-irkupru ekonomiku waslet biex l-impjiegi komplew jiżdiedu b'rata tajba. Ir-rata tal-impjiegi f'pajjiżna hija ferm ogħla mill-medja Ewropea. Dan wassal biex pajjiżna għandu l-inqas rata ta' qatt fl-istorja. Ir-rapport tal-Bank Ċentrali jgħid ukoll kif ir-rata tal-impjieg mistennija tkompli tiżdied bi kważi 2% kull sena sal-2024. L-aktar żieda fl-impjieg se ssir din is-sena hekk kif mistenni ikun hemm żieda ta' 2.6%. Il-Bank Ċentrali qal li l-irkupru ekonomiku s-sena li għaddiet fisser li d-deficit tal-Gvern kien anqas minn dak previst. Kien imbassar li d-deficit jaqbes is-60% tal-ġid nazzjonali iżda baqa' sew taħt dan il-livell. Dan it-titjib fil-finanzi tal-Gvern sar permezz ta' irkupru bis-saħħa fil-finanzi tal-Gvern u mhux għax naqset l-ispiża. Fir-rigward tal-gwerra fl-Ukrajna, din mistennija twassal għal pressjoni fil-prezzijiet internazzjonali, iżda hawnhekk il-prospetti tal-ekonomija Maltija xorta se jibqgħu pożittivi anke meta mqabbla mal-pajjiżi Ewropej.